F'Italjen biss qabel ma l-iskejjel jerġgħu jiftħu l-bibien tagħhom biex jilqgħu mill-ġdid lill-istudenti u l-għalliema għal sena akademika ġdida, hemm numru ta' skejjel li għadu għaddej ix-xogħol fihom bħal propju fil-każ tal-iskola sekondarja fl-Imrieħel fejn bosta ġenituri kummentaw dwar kif se jkunu qed jibgħatu lil uliedhom f'dawn il-kundizzjonijiet mhux biss għas-sigurtà iżda anke l-istorbju deskritt inevitabbli. Net News staqsal il-Ministru Clifton Grima sabiex iserraħ ras il-ġenituri illi x-xogħol se jilħaq jitlesta madankollu flok wieġeb fil-pożittiv sa illi x-xogħlijiet se jkomplu. Tista' tassigura lil poplu illi x-xogħlijiet se jitlestu sal-ġimgħa d-dieħla? Il-realtà hija li wieħed irid jifhem li x-xogħlijiet fl-iskejjel tagħna ħajkun għaddejjin is-sena kollha. Jiġifieri fil-waqt li fil-passat forsi wieħed kellu l-idea illi x-xogħlijiet isiru biss fis-sajf, ir-realtà hija li x-xogħlijiet isiru s-sena kollha. Intant il-Ministru jgħid li s-sigurtà se tkun qed tibqa' priorità u li x-xogħlijiet se jkomplu f'sinerġija mas-sena akademika. Iżda fatt li qed iħasseb lill-ġenituri huwa kif il-lezzjonijiet se jkunu qed jaħdmu mal-ħsejjes tax-xogħol tal-idejn u l-inġenji. Nista' nassigura lil kulħadd illi fil-ftuħ tas-sena akademika ħajkun mill-miżuri kollha neċessarji illi permezz tagħhom it-tfal ikunu jistgħu igawdu il-perkors akademiku tagħhom, il-perkors edukattiv tagħhom fil-waqt li x-xogħlijiet illi qed isiru propju benefiċċji tal-istess tfal ikunu jistgħu jibqgħu għaddejjin. Wara li aktar minn xahar u nofs ilu Net News kiteb email lill-Ministru Clifton Grima fuq xogħlijiet f'Ħalfar b'rabta ma' trakka tal-karozzi, dik tal-kwarta mil kif ukoll tal-karting, domandi li bqajna mingħajr tweġiba tant illi konna sforzat nikdbu FOI request lill-Ministru staqsejnieh kemm jiswa dan il-proġett komplessivament, kemm nefaq u kemm għad irid jonfoq, aktar minn hekk kemm mar over budget. Bil-Ministru jibqa' jaħrab milli jwieġeb tant illi gwidana nistennew tweġiba tal-FOI. Kemm ħajġu flus f'daqqa u kemm intefqu kemm għad iridu jintefqu? Mela, il-Gvern wiegħed illi jagħmel trakka tal-karozzi. Dik hija miktuba iswed fuq l-abjad fil-manifest elettorali u l-Gvern ħajkun jgħid iżhom il-weda. M'hemmx għalfejn nitlu f'dettalji kulħadd jaf illi. Taftejli kemm ġew daw kemm iridu jiġu kemm intefqu kemm ma ntefqux, eċetera. Inti barra l-email b'għamilt ukoll FOI. Issa fl-FOI nkunu qegħdin iwieġbu skont il-dana. Kombinazzjoni ftit tal-ħin wara li lestejna mill-intervista rċevejna korrispondenza minn Sport Malta b'notifika ta' estensjoni sa' 16 Ottubru. Intant mistoqsi meta se jkun qed jitlesta dan il-proġett il-Ministru ħarab milli jwieġeb iżda qal li l-fondi huma allokati fondi illi s'issa ma nafux kemm huma. Taftejli issa bewet u ieħor meta huwa id-data speċifika meta forsi jitlesta da kollu. Mela, il-proċess mal-awtorità tal-ippjanar għaddej, il-fondi huma lesti. Francesco Catania, Net News.